L-ewwel ta' Mejju jimmarka l-15 anniversarju meta Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea. Għadin l-okkażjoni Net Television ser ixandar dokumentarju speċjali dwar il-15 sena mis-sħubija u wettaqna l-viżjoni 15 sena Malta fl-Unjoni Ewropea. Id-dokumentarju jiġbor fih filmati memorabbli tal-kampanja ta' informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea, il-referendum tal-Unjoni Ewropea, l-elezzjonijiet, mass meetings, diskorsi, li firmar ta' trattat u fuq kollox iċ-ċelebrazzjonijiet ta' dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju 2004 li saru fil-Port il-Kbir. Fid-dokumentarju bi produzzjoni ta' Fabian Demicoli jitkellmu l-protagonisti fil-mixja ta' Malta lejn is-sħubija fl-Unjoni Ewropea. F'din il-kampanja nazzjonali u rejna li kapaċi ninaqdu bejnietna nies ta' femijiet differenti, nies ta' opinjonijiet differenti, nies ta' interessi differenti. Rajna laqda bejnietna forsi kif qatt ma rajna bħala f'pajjiżna. Dawk intervistati jitkellmu dwar dak li jgħixu mill-qrib u l-esperjenzi li ma jinsew qatt. Kultant hemm periklu li ninsew, it-triq twila, l-ostakoli kollha, id-diffikultajiet kollha li għaddejna minnu biex wasanna sa dik il-ġurnata. L-affarijiet għalkemm kienu diffiċli, kont taf fejn tista' tasal. Il-mass meetings tagħna kienu mass meetings kollha bil-bnadar blu, baħar ta' blu, imma mhux il-blu tal-Partit Nazzjonalista, il-blu tal-bnadar tal-Unjoni Ewropea. U allura aħna kellna l-obbligu illi inġalu lil kulħadd iħossu parti minn dan il-pass storiku illi konna qegħdin nagħmlu. Partit li pratikament ħajlaq 140 sena illi għandu tradizzjoni kbira li dejjem emmen fl-abbiltajiet tal-Maltin u l-Awċin. Permezz tad-dokumentarju ser nerġgħu ngħixu l-mixja li beda l-Partit Nazzjonalista sa mis-snin 60 u komplet bl-applikazzjoni ta' Malta fl-1990. Il-mixja twaqfet fl-1996 mill-Partit Soċjalista li kien jopponi bil-qawwa kollha sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Sakemm ftit xhur wara meta l-Partit Nazzjonalista reġa' rebaħ l-elezzjoni ġenerali tal-1998, kompla fejn kien waqaf u wassal għal-referendum li fih il-poplu Malti vvota favur sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Imma l-Partit Laburista ma ċċettax ir-riżultat u dan wassal biex kollox kien determinat fl-elezzjoni ġenerali tal-2003. Id-dokumentarju jibda fid-9 ta' filgħaxija fuq Net Television u wieħed jista' jsegwih fuq nettv.com.mt jew net on demand.